In-nies mhux bil-flus biss jgħixu, imbilli ttieħ il-flus il-bniedem, però m'għandux moħħu mistrieħ mela allura nutli. Iddikjara dan l-eks sindku laburista tal-Gżira Konrad Borċman Xe meta kien preżenti għal diskussjoni waqt il-programm Il-Punt fuq Net Television fejn kienet jispjega kif il-budget minkejja r-reklamar u l-propaganda ma kienx wieħed iffukat fuq il-familja. Jiena smajt anke d-diskors tal-Prim Ministru llum. Hemm fih goodwill, però kif qabel hemm ħafna issues li ma ġewx indirizzati u issues mhux li nitkellmu fuqhom. Jien tkellimt ħafna pereżempju fuq il-familja għax nemmen li jekk l-affarijiet isiru sew, il-familja nsaħħuha. Jekk ma nsemmux daw u fil-fatt għalih kienet ma nafx il-proposta prinċipali x'ngħidula isu l-marketing kollu l-budget kien il-familja. Imma mhux it-taxxa all-right. Imma kif dejjem ngħidu, in-nies mhux bil-flus biss jgħixu. Għajmin billi ttieħ il-flus bniedem, però m'għandux moħħu mistrieħ li jekk jiġru xi ħaġa fil-familja tiegħu da. Ma taħsibx li l-budget kien infokat fuq il-familja? Ma naħsibx Huwa spjega li ġala darba dan il-budget kellu jiffoka fuq il-familja kien jistenna investiment qawwi fiċ-child protection u fil-qorti tal-familja fost l-oħrajn, fatturi li jmorru lil mit-tqassim tal-flus. Konrad Borċman Xe tkellem ukoll dwar il-fair value li l-Prim Ministru qal li ħadu l-Maltin bid-deal tal-Vital su Stewart, fejn spjega li mingħajr id-deċiżjoni tal-arbitraġġ wieħed ma jistax jara jekk kienx hemm fair value jew le. Imma meta wieħed jgħaddi minn quddiem l-isptar St. Luke's jara li ma saret ebda bidla jew investiment. Jien sa fejna fih meta tabel proġett, bniedem jibni dar or whatever, tara xi ħaġa. Ma nistax ngħidlek hux fair value bis-sentenz. Jiena meta ngħaddi miħdej St. Luke's bir-rispett kollu lejn il-Ministru kulħadd. Tara xejn. Qatt ma rajt change ta' xi ħaġa, ġifieri jekk dak l-isptar nitkellmu fuq St. Luke's biss għax Għawdex ma tantx immur l-isptar ta' Għawdex. Però jekk qed nitkellmu fuq St. Luke's, ma rajt l-ebda change ta' xejn. Ġifieri kien wieħed mill-proġett, dak żgur ma sarx naraw. Ġifieri da jekk jgħidilna, għax hemm għalfejn noqgħod naqra s-sentenzi u x'nafid, jekk jgħidin nisma'. Dawn nefqu 400 million, 100 million, whatever x'kien. U fejn marru daw il-flus, u mbagħad ngħidu jekk kienx fair value jew le. Ma billi arbitraġġ, forsi l-arbitraġġ ma qax jidħol ma ġiex hawn u joqgħod Ma nafux it-terms and references. Ma nafux. Stewart kellhom jinvestu fi sptar ġdid f'Għawdex xi ħaġa li baqgħet biss ħolma.